Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għall-aħħar programm tagħna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna l-paċi miegħek. Isejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu lil mulej u ngħidulu Alla ta' mħabba bla qies. Int wet is-saltna tiegħek li ċkejk ninu l-umli, ejna nimxu fit-triq tal-fiduċa li tant tajjeb għalmitna din il-Qaddisa Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek. Għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Naqraw l-aħħar ftit is-semmija li kitbet din il-Qaddisa hekk ħwejjeġ għolja, ħwejjeġ profondi, ħwejjeġ Qaddisa, marida kważi qed tmut, sa narawha fl-aħħar hekk anke l-labes jaqala minn idea għaspiċċatu dan il-ktieb. Imma naraw x'kitbet tal-aħħar. Għaltilha lill-madri tagħha, wasal il-waqt li nissokta bl-istorja ta' ħuti li issa għandhom post kbir f'ħajti. Is-sena li għaddiet fl-aħħar ta' Mejju niftakar li jint jum minnhom għajjat li qabel ir-refitorju. Qalbi bdiet ħabbat bil-qawwi meta dħalt għandek għax bdejt nistaqsi lili nnifsi xi stajt rid tgħidli minħabba li kienet l-ewwel darba li inti Madre Aziza għajjatli b'dan il-mod wara li qed li noqgħod bil-qiegħda. Ara dan huwa li tlabt minni. Trid tieħu ħsieb tal-interessi spiritwali ta' wieħed missjonarju li dalwaqt se jiġi ordnat saċerdot u jitlaq għall-missjoni. U mbagħad madre tiegħi rajt littra ta' dan is-saċerdot sażuh sabiex jiena nkun naf sewwa x'kien qiegħed jitlob. L-ewwel sentiment tiegħi kien wieħed ta' feħ li marajr inbidel f'sentiment ta' biża' fis-sirtlek, madre maħbuba tiegħi li jien kont diġà qiegħda noffri il-merti f'qajrin tiegħi għal wieħed apostlu li kien għadu jrid jitlaq. Hekk li kont nemmen li ma stajtx nerġa' nofrihom mill-ġdid skont il-femmiet ta' ieħor u li barra minn hekk kien hemm ħafna sorjiet oħra aħjar minni li sawu wieġbu għax-xewqa tiegħu imma dan ma swili xejn għax jintet li jisoru seta' jkollha ħafna qahwa. Mbagħad staqsejtek jekk l-ubbidjenza setgħex tirdoppja il-merti tiegħi. Iva weġibtni li iva, waqt li żied tgħidli ħafna ħwejjeġ oħra li minnhom fimt li stajt naċċetta ħija ieħor mingħajr skruplu. Fil-qiegħ ta' qalbi madre tiegħi jien kont naħsibha bħalek u minħabba li jiżżelu ta' Karmelitana jħaddan id-dinja kollha naħseb li nista' nkun niswa għal aktar minn żewġ missjonarji. Ma rridx ninsa nitlob għal kulħadd bla ma nħalli fil-ġenb lis-saċerdoti sempliċi li l-missjoni tagħhom xi drabi hija qibsa biex jaqduha daqs dik tal-apostli li jippritkaw lil dawk li ma jemmnux. Fi ftit kliem irid inkun bint il-Knisja bħalma kienet l-om tagħna Santa Teresa ta' Avila
u nitlob skont il-femmit tal-Missier Qaddis tagħna, il-Papa, għax naf li dawn il-femmit iħadnu l-univers. Dan huwa lan ġenerali ta' ħajti, imma dan kollu ma kienx sejjer iżomli milli nitlob u ninaqad mur partikolari mal-ħidmiet tal-Eżis Anġliċ Kejknin tiegħi li kieku saru saċerdoti. Tajjeb mela ara. Ekku kif inaqad spiritualment mal-apostoli Ġesu tani bħala ħuti, dak kollu li huwa tiegħi huwa ta' kull wieħed minnhom. Għax inħoss sewwa li Alla hekk twajjeb huwa wisq twajjeb biex joqgħod iqassam bil-biċċiet. U huwa hekk għani li jagħti bla ma jkejjel dak kollu li jintalab lilu. Iżda la temmiex madra tiegħi li jiena noqgħod nintilef l-istitwal. Minn meta għandi żewġ ħuti missjonarji u ħuti storjiet iż-żgħar in-novizzi li kieku kelli noqgħod nitlob għal kull ruħ minnhom dak li teħtieġ u nagħmel dan bir-reqqa kollha li jimkienu jkunu li saru wisq u nibża li forsi kont inħalli barra xi ħaġa ta' siwi. Għall-erwieħ sempliċi mhux meħtieġa mezzi komplikati ħajdilna billi jiena ninaqat ma' dawn l-erwieħ sempliċi darba filgħodu wara t-talba ta' Ratti l-Ħajr. Ġesu tani mezz sempliċi biex intemm il-missjoni tiegħi. Għamel li jiena nifhem dan il-kliem tal-anja tal-anjiet hemm miktub hekk. Iġbidni aħna niġru wara l-fwieħa ta' fwieħatek. O Ġesu, mela lanqas huwa meħtieġ li ngħid meta tiġbed lili iġbed l-erwieħ li nħobb, ja biżejjed din il-kelma sempliċi, iġbidni. Mulej jien nifhimha meta ruħ tħalli li tinħataf mir-riħa qawwija ta' fwieħatek ma tkunx taf tiġri weħedha. Hekk li l-erwieħ kollha li tħobb jiġu mkaxkra warajha. Dan iseħħ mingħajr ma jkunu mġela u bla ebda sforz għax huwa riżultat tal-ġibda tagħha. Xiġmiel lejk. Hekk kif kurrent kbir ta' ilma waqt li jintefa' bil-qawwiet fl-oċean ikaxkar miegħu dak kollu li jkun sab fi triqtu bl-istess mod Ġesu tiegħi, ir-ruħ li tintefa' fl-oċean bla qies ta' mħabbtek tiġbed magħha t-teżori kollha li għandha. Mulej, inti dan tafu, jien m'għandix teżori oħra li f'dawn l-erwieħ li jogħġbok taqqat ma' ruħi. Huwa jien tlaqt li dawn l-erwieħ f'idejja u għalhekk jien nazzarda nissellef il-kliem li inti indirizzajt lil missierek tas-sema fl-aħħar lejla li rajtek għadek fuq din l-art bħala vjaġġatur u f'sura ta' bniedem li jmut. Ġesu maħbub tiegħi, ma nafx meta se jasal fit-tmiem l-eżilju tiegħi. Hemm aktar minn lejla waħda li għad tarani nannilek tjubitek f'dan l-eżilju, imma fl-aħħar tasal ukoll għalija l-aħħar lejla. Imbagħad irrid kieku inkun nista' ngħidlek o Alla tiegħi. Dan il-kliem. Jien glorifikajt lilek fuq l-art billi temmejt ix-xogħol li tajtni nagħmel. Jien għaraft ismek lil dawn li inti tajtni fid-dinja kienu tiegħek u inti tajthom lili. Issa jafu li dak kollu li tajtni ġej minnek għaliex il-kliem li jien tajt lili jiena tajtu lilhom u huma laqgħu u emnuh li inti batni. Jien nitlob għal dawk li inti tajtni għax huma tiegħek, jien m'għadniex aktar fid-dinja iżda huma għadhom fid-dinja u jien ġej għandek Missier Qaddis ġieħ ismek ħares lil dawk li inti tajtni. Issa, jiena ġej għandek huwa biex il-ferħ li ġej minnek ikun sħiħ fihom li jien qiegħed ngħid dan sakemm għadni fid-dinja. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja imma li tħarrishom mill-ħażen. U ma mhumiex tad-dinja bħalma jien minix tad-dinja. Minix nitlob għal dawn biss imma wkoll għal dawk li għad jemnu. Li għad jemnu fik bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Missier, irrid li dawk li tajtni jkunu huma wkoll miegħi fejn inkun jien u li d-dinja taraf li jien tħabbejt lilhom kif ħabbejt lili. Iva mulej, dan huwa dak li kieku nixtieq li ntenni warajk qabel ma nittajjar f'dirajk. Jien ardita wisq, imma le, għax jint minn żmien ilu ħallejtni inkun mimlija kuraġġ miegħek kif missier liben il-ħali għall l-libnu l-kbir.
hekk int qed lili, dak kollu li hu tiegħi huwa tiegħek. Mela kliemek o Ġesu huwa tiegħi. U jien nista' ninqeda bih sabiex niġbed fuq l-erwieħ marbutin miegħi il-grazzi tal-missier tas-sema. Iżda mulej, meta ngħid li fejn inkun jien irrid li jkunu ukoll dawk li inti tajtni b'daqshekk ma rridx ngħid li huma ma jistgħux jaslu għall-glorja ħafna ola minn dik li jogħġbok tagħti lili. Irrid biss nitolbok li ġurnata nsibu ruħna l-kol kemm aħna maqudin flimkien fis-sema sabiħ tiegħek intafu Alla tiegħi li jiena qatt ma xtaqt xejn ħlief li inħobbok ma nixxenna għall-ebda glorja oħra imħabtek imxiet qabli sa minn tfuliti kibret miegħi u issa saret biss li ma nistax inkejjel sal qiegħ tiegħu. L-imħabba tiġbed l-imħabba għalhekk o Ġesu tiegħi. Imħabti tagħti is-salt lejk. Trid kieku timla l-abbiss li jiġbida ma jaħasra hija inqas minn qatra nida mitlufa fl-oċean. Sabiex inħobbok bħalma tħobbni int huwa meħtieġ li nagħmel tiegħi l-imħabba propja tiegħek. Imbagħad biss insib il-mistrieħ. O Ġesu tiegħi, jista' jkun li qiegħda mmur imqarqa imma jidilli li inti lanqas tista' timla lil xi ruħ b'imħabba akbar minn dik li tajt lil ruħi. U għalhekk li nazzarda nitolbok li tħobb lil dawk li tajtni kif ħabbejt lili stess. Ġurnata fis-sema jekk insir naf li inti tħobbhom aktar milli tħobb lili, nifraħ b'dan għax naraf minn issa li lil dawn l-erwieħ tistħoq ilhom imħabtek wis aktar milli lil ruħi. Iżda, sakemm għadni hawn fuq l-art, ma nistax naħseb f'koborek bla qis li jkun akbar minn dak li inti jogħġbok issawwab fija b'xejn u bla ebda mertu min naħa tiegħi. Madri għażiża tiegħi, fl-aħħar ħanerġa' ndur lejk, ninsab kolni mistaġba għal dak li għadni kif ktibt, għax ma kelli ebda ħsieb li nikdbu. Iżdissa la darba ktibtu jeħtieġ li jibqa' kif inhu. B'dana kollu qabel ma nissokta bl-istorja ta' ħuti missjonari irrid ngħidlek madre tiegħi li mhux għalihom imma l-ħuti sorjiġ kejknin li qed l-ewwel kliem li sellift mill-Vanġelu, il-kliem li inti tajt lili jien tajtu lilhom. Għax ma nemminx li jien għandi l-ħila nagħllem lill-missjonarji b'xorti tajba. Qatt minix daqshekk imkabbra bija nnifsi biex nasal għal dan u ma kienx ikolli l-ħila wkoll li nagħti xi kunsilli lil ħut is-sorijiet li kieku int madri tiegħi li qiegħda minflok Alla għalija ma tajtnix il-grazzja biex nagħmel dan. Bil-maqlub. Huwa fulidek spirituali li huma ħuti s-saċerdoti li kont qiegħda naħseb meta ktibt dan il-kliem ta' Ġesu flimkien mal-kliem li jiġi warajh. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja. Nitlob ukoll għal dawk li għad jemnu fik bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Fis-sewwa kollu, kif nista' ma nitlobx għall-erwieħ li għad isalvaw fil-missjonijiet imbeda tagħhom permezz ta' tbatija u tal-predikazzjoni? Madre tiegħi. Naħseb li għad għandi natik xi tifsir fuq is-silta tal-anja tal-anjiet, iġbidni ħaniġru. Hemm fil-anja tal-anjiet, għax dak li rrid ngħidlek idilli li ma jiftajimx sewwa. Ħadd ma jista' jiġi warajja għal Ġesu jekk missieri li batni ma jiġbdux lejja. Imbagħad permezz ta' tiġbijat mill-isbaħ u sirkwit ukoll bla ma jinqeda b'dan il-mezz hekk popolari fost il-poplu, dan Ġesu jallimna li huwa biżżejjed li nħabtu biex jiftħulna, li nfittxu biex insibu, li nħorġu idejna bl-umiltà biex jingħatalna dak li nkunu tlabna. U jgħidilna wkoll li dak li nitolbu lill-missieru f'ismu u jagħtihulna. Huwa bla dubju minħabba fekk li l-Ispiritu Santu qabel it-twelid ta' Ġesu iddetta din it-talba profetika. Iġbidni ħaniġru.
X'inhu mela li nitolbu li nkunu miġbudin jekk mhux li nkunu maqudin b'mod intimu mal-oġġett li jaħtaf fil-qlub? Li kieku in-nar u l-ħadid kienu jirraġunaw u dan tal-aħħar jgħid lil tal-ewwel iġbidni ma jkunx qiegħed jixjed li jixtieq li jsir ħaġa waħda man-nar, hekk li dan jidħol fih għal kollox u jixorbu bis-sustanza tiegħu li taħraq u jibda jidher ħaġa waħda miegħu. Madre maħbuba, ara din hija t-talba tiegħi. Nitlob lil Ġesu li jiġbidni fil-fjammi ta' mħabbtu li jaqgħadni miegħu hekk bisħieħ illi jgħix u jaħdem fija u inħoss li aktar ma in-nar tal-imħabba jaħraq lil qalbi, aktar ma ngħid iġbidni, aktar ukoll l-erwieħ li jersqu lejja daqsxejn imsejkna biċċa ta' ħadid bla siwi li kieku kelli nitbijat mill-ħuġġiġa divina għax qed tgħid jersqu lejja di għalija, imma hi qed taf li hija mimlija b'Ġesu. Iva, aktar dawn l-erwieħ huma wkoll kienu jiġru bil-ħeffa wara r-riħa tal-fwieħa tal-maħbub tagħhom. Għax ruħ mixowla bl-imħabba ma tafx tibqa bla ħidma, żgur li tibqa f'riġlejn Ġesu bħalma għamlet Marija tisma' l-kelma ħelwa u mħeġġa tiegħu għalkemm tidher li mi qiegħda tagħti xejn, hi tkun qiegħda tagħti wisq aktar minn Marta li tinkwieta ruħha fuq ħafna ħwejjeġ u trid li oħta tagħmel bħalha. Mhux ix-xogħol ta' Marta li Ġesu jimaqdar, dan ix-xogħol li l-Om Divina tiegħu kellha toqgħod għalih bl-umiltà f'ħajjitha kollha la darba kien meħtieġ li tħejji l-ikel kuljum għall-familja mqazza. Huwa l-inkwiet biss fil-ħeġġa żejda ta' dak li kien mistieden għandha li Ġesu rid irrażżan. Mela Ġesu meta l-Marta Alla Marta, Ġesu huwa l-inkwiet biss li kellha fil-ħeġġa żejda. Dik Ġesu irid, mhux li ma naħdmux, ma mhux li jkollna dik il-ħeġġa żejda għal dak li hu mondan ngħidlu jiena. Dan femuh il-qaddisin kollha. U fuq kulħadd dawk li mlew id-dinja bid-dawl tat-talim tal-Evanġelu. Ma kienx forsi fl-orazzjoni li l-qaddisin Pawlu, Sant'Ugustin, San Ġwan tas-Salib, Tumas minn Akwinu, Franġisku, Dominku u ħafna ħbieb oħra magħrufa ta' Alla ħadu minn din ix-xjenza divina li ssaħħar lill-akbar ġenju. Wieħed għaref qal, għatuni l-lieva, punt fuq xiex nistrieħ u nerfa' d-dinja. Dak li Arkimede ma setax jikseb għaliex it-talba tiegħu ma għamilix lill-Alla u kienet magħmula biss b'mod materjali, il-qaddisin kisbuh bis-saħħa. Dak li jista' kollox tom punt fuq xiex jistrieħu. Minnu dan il-punt? U n-nifsu. U huwa waħdu bħala lieva. L-orazzjoni li taħraq nar l-imħabba. L-orazzjoni, it-talb. Huwa b'dan il-mod li huma refgħu id-dinja. Huwa b'dan il-mod li l-qaddisin li għadhom jissiltu fuq l-art jerfawha u li sal-aħħar ta' żmien il-qaddisin li għad iridu jiġu għad jerfawha ukoll. Madre għażiża tiegħi. Madre għażiża tiegħi. Irridu nagħmel daqsxejn punt hawnhekk is-semmija. Minn hawn il-qudiem din il-biċċa li għadna kif rajna fuq il-qaddisin. Din il-qaddisa Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tissokta tikteb bil-labes minħabba li ma felħitx tikteb
aktar bil-pinna. Fit-8 ta' Lulju kienu ħaduha fl-infermerija fejn bidbatija kbira kitbet l-aħħar kliem ta' dan il-manuskritt bla ma felħet it-temmu kif se naraw. Madri għażiża tiegħi, issa irrid ngħidlek x'nifhem bir-rieħa ta' fwiħat il-maħbub. Billi Ġesu tela s-sema nista' biss nimxi fuq l-atar li ħalla warajh. Imma watar hekk mimli dawl u fwieħa m'għandux ħlief nitfa' għajnejja fuq l-Evanġelu Mqaddes u nieħu n-nifs mill-fwieħa tal-ħajja ta' Ġesu għax eżiżemmja kif dejjem ngħidilkom fl-Evanġelu iva insibu dak kollu dik il-fwieħa kollha tal-ħajja ta' Ġesu li jrid jgħallem lilek u lili biex inkun naf lejn liema naħa għandi niġri. Ma ninxteħħitx lejn l-ewwel post, iżda lejn l-aħħar. Minflok ma nitla l-qudiem mal-Fariżew intenni bl-akbar fiduċja it-talba umli tal-pubblikan. U fuq kollox inġib ruħi skont l-imġiba tal-Madalena, l-ardir tagħha tal-aġeb jew aħjar l-aġir tagħha kollu mħabba li jsaħħar lill-qalb ta' Ġesu, jiġbed u jħajjar lill-qalbi. Iva, inħossa sewwa din il-ħaġa. U kolli kieku kelli fuq il-kuxjenza tiegħi id-nubit kollha li jista' jkun hemm kont naqbad u b'qalbi maqsuma bl-indiema ninxteħed f'dirajn Ġesu għax jinnaf kemmu jħobb lill-liben il-ħali li jerġa' lura għandu. Mhux għax Alla fil-ħnina tiegħu li taħseb minn qabel oġbu jżomm lir-ruħi ħilsa midnu bil-mejjed li jien nintefa' leh bil-fiduċja u l-imħabba. Hawnhekk waqfet, nafu li Terezina u x'veru. Ma mjatqatnu b'mejjed, imma qed tgħid kieku jiena għamilt id-nubit kollha li jista' jkun hawn kont naqbad b'qalbi maqsuma u bl-indiema eżis semmija simgħuha u ninxteħed f'dirajn Ġesu għax jinnaf kemmu jħobb lill-liben il-ħali. Alla jħobb u jibqa' jiġri qed tgħidilna Teresa wara l-midneb. Allura tgħid mhux għax Alla fil-ħnina tiegħu li taħseb minn qabel oġbu jżomm lir-ruħi ħilsa midnu bil-mejjed li jiena nintefa' leh bil-fiduċja u bl-imħabba. U hawnhekk waqfet eżis semmija. Hawn il-qaddisa waqala wkoll il-labes minn idejha. Fil-fatt Madre Agnese kienet żiedet uħta f'dan l-aħħar paragrafu xi kliem li l-qaddisa uħta kienet qaltilha dwar il-ħniena u l-imħabba ta' Alla u fuq l-istorja tal-midimba li kkonvertit bis-saħħa ta' wieħed mill-irħib tad-deżert u mbagħad mietet bl-imħabba hekk li dak li kien ikkonvertija ra lir-ruħa merfuha mill-anġli u mtella sa fiħdan Alla. Aħna rridu nżommu quddiem għajnejn eżis semmija li din il-qaddisa Sor Teresa kienet marida fl-aħħar ta' ħajjita meta temmet tikteb dan il-manuskritt biex tagħtih lill-madre tagħha b'ubbidjenza l-ewwel ġalita uħta tiktbilha uħta Pauline u mbagħad ġalita uħta Mari
hemm ħafna xtaqra iżjed, jeħtieġ biex nifmu l-qdusija jeħtieġ li naqraw l-aħħar ħsibijiet. Jeżisti ktieb jismu Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tal-limna imma t-tajtil huwa l-aħħar ħsibijiet ukoll maqlub għal Malti minn Patri Angeliku Busuttil OCD li huwa sabiħ ferm. Li hemmhekk kif kitbet Matre Agnese għax huwa f'dawn il-ħsibijiet li nintebħu kemm kienet qiegħda tbati waqt li kienet qiegħda tikteb ħwejjeġ akkolja u profondi fl-aħħar paġni ta' dan il-manuskrezzi. Tassew li kif kitbet lil Pierre Bellier fid-9 ta' Ġunju kienet qaltlu ma kienitx sejra tmut. Kienet taf li sa tmut. Ma kienitx sejra tmut, imma kienet se tidħol fil-ħajja vera, il-glorja ta' wara mewta. Tixet kemm dan il-kliem kien imnebbaħ mis-sema. Għax għada ħajja fostna Teresa. Eluf ta' eluf raw il-ħajja taħħa, għada titfa il-wart mis-sema fuqna. Ekku jina nixtieq nirringrazzja lilkom li għal dawn it-3 skedi bqajtu ekku tisimaw dan il-programm. Niprova l-aħħar ħsibijiet min isibu jipprova jaqra, jena niprova mux fi skeda oħra, ma niprofa nagħmel xi programm diversi temi u indaħħal għax hemm ħafna ħsibijiet sbieħ li hija qalet fl-aħħar ta' ħajjita, imma anke xi jitri xi poeżiji tagħha. Naraw x'nistgħu nagħmlu bil-mod. Jiena nixtieq ekku minn qalbi nirringrazzja u nsellem lilek li għaltu dawn it-3 skedi kont magħna għal dawn il-programmi. Nitlob il-barka tal-mulej fuqkom. Insellmilkom eżis semmija Sister Teresa, ekku ikkalla jrid nerġgħu nintaqgħu għal xi skeda oħra aktar il-qudiem. Il-barka tal-mulej tkun fuqkom. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night. Near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa